Il-Fondazzjoni Richmond toffri 11 servizz ta' tama waqt żminijiet ta' sfidi ta' saħħa mentali, speċjalment għal dawk li m'għandhomx il-mezzi biex ifittxu l-għajnuna professjonali. Studju tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa juri li f'pajjiżna madwar 120,000 persuna għandhom sfidi ta' saħħa mentali. Minkejja l-għajnuna li għatuha kemm il-Gvern kif ukoll is-settur privat, il-Fondazzjoni teħtieġ madwar 400,000 euro fis-sena sabiex tkompli bl-operat tagħha. Id-domanda għal dan is-servizz qiegħda kull ma jmur tiżdied. Ċifri tal-Fondazzjoni juru li din is-sena d-domanda permezz tat-telefonati żdiedet b'aktar minn 6 darbiet filwaqt li d-domanda terapija kważi rdoppjat meta mqabbel mas-sena 2019. Minnaħa l-oħra d-domanda s-servizz taċ-ċett kibret b'madwar 57% filwaqt li d-domanda l-interventi osra rat żieda ta' 95% meta mqabbel mas-sena l-oħra. Sa dan it-tant il-Fondazzjoni Richmond nediet l-inizjattiva Gift for Hope b'appell lill-pubbliku biex jgħin dan l-an nobli sabiex il-Fondazzjoni tibqa' tkun ta' spalla l-bosta. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Stefania Sandimek li spjegat kif biex il-Fondazzjoni tibqa' tgħin din tiddependi mill-ġenerożità tal-pubbliku. Issa biex aħna nejnu, aħna wkoll għandna bżonn l-għajnuna. Għandna bżonn id-donazzjonijiet tal-pubbliku, ta' kumpaniji, żmien il-miliet huwa żmien fejn il-Maltin ikunu ġenerużi ħafna, permezz tal-ġenerożità tal-pubbliku aħna nistgħu nilħqu ħafna aktar nies illi għandhom bżonn it-tama f'mument diffiċli. Bħala parti minn din l-inizjattiva bosta personalitajiet Maltin ukoll qasmu l-istejer tagħhom dwar l-isfidi ta' saħħa mentali li huma għaddew minnhom sabiex iħeġġu lill-pubbliku biex jgħin u lil dawk bi problemi ta' saħħa mentali biex jirrikorru għal dawn is-servizzi.